Wara l-establishment tal-Partit Nazzjonalista rnexxielu jpoġġi lill-kandidat tiegħu Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. L-istess partit kien jgħad f'diskussjonijiet sabiex il-membru parlamentari Marlene Farrugia tirreżenja mill-Parlament biex posta jieħdu Ivan Bartolo, li kien għadu kif ċeda s-siġġu tiegħu ħalli Bernard Grech jidħol fil-Parlament u jsir kap tal-Oppożizzjoni. Ir-rapportant dan il-Gazzetta di Malta Independent on Sunday li wriet kif Bernard Grech fit-tmun reġa' hemm rabta bej Marlene Farrugia u l-Partit Nazzjonalista. Li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ħadmu flimkien b'dik deskritta bħala koalizzjoni ta' konfużjoni. L-Independent irrapportat li kieku Farrugia rreżenjat kien ikun hemm il-bżonn ta' elezzjoni każwali bejn is-16 il-kandidati ieħor fl-10 distrett. Distrett li ma kienx ikkontesta fih Ivan Bartolo. Minflok il-Partit Nazzjonalista kellu bżonn jikkonvinċi lis-16 il-kandidat mill-10 distrett jirrifjuta li jikkontesta l-elezzjoni każwali sabiex kontesta ssir co-option u bekk Bartolo jerġa' jsib postu fil-Parlament. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li fil-partit ma setax jintlaħa qbil biex dawn il-kandidati kollha ma jitħallewx joħorġu ħalli flok Marlene Farrugia jitlaq Ivan Bartolo li qed jippretendi xi ħaġa lura wara li kien minn ta' quddiem li ħareġ għonqu għal Bernard Grech u ċedilu s-siġġu parlamentari.